Il-każ ta' tanker Russu Arctic Metagas wassal biex Malta flimkien ma' l-Italja, Spanja, l-Greċja u Ċipru issejjaħ lill-Unjoni Ewropea għal azzjoni aktar maġla u koordinata quddiem teddida serja li qed tolqot il-Mediterran. Fittra mibgħuta lill President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-mexxejja tal-Med5 fosthom il-Prim Ministru Robert Abela qalu li dan il-każ wara biċċar ir-riski serji li inċidenti bħal dawn joħolqu għas-sigurtà marittima, għal ħarsien ambjentali u għat-traffiku marittimu fil-Mediterran u lilin. Il-tanker li ġarrab sarat kbar wara attak bid-drones li allegatament telqu mill-kosta Libjana ilu jinġar mill-kurrent fiċ-ċentru tal-Mediterran għal dawn l-aħħar 15. L-erba' l-Aġenzija għal Protezzjoni Ċivili Taljana qalet li t-tanker daħal fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Libjana. Madankollu sostniet li ma tilqitux minn taħt għajnejha u tenniet li l-akbar riskju huwa ħruġ ta' gass li jfissritu bħala possibilità konkreta. Żiedet li kull intervent fuq it-tanker issa jaqa' fir-responsabilità tal-awtoritajiet Libjani. Fl-ittra, il-mexxejja tennew li l-bastiment li jinsab f'kundizzjoni prekarja u qed iġor merkanzija sensittiva joħloq riskju serju ta' ħsara ambjentali kbira fil-qalba tal-ispazju marittimu Ewropew. Qalu li dawn huma riski li joqtu direttament l-ibħra tal-istati membri mill-quta, il-ħajja tal-baħħara u l-libertà tan-navigazzjoni. Għamluha ċara li din hija sfida komuni Ewropea u għalhekk teħtieġ risposta koordinata mingħajr dewmien. Il-mexxejja qalu li l-Mekkaniżmu Ewropew ta' Protezzjoni Ċivili għandu jkun ċentrali biex tiġi mobilizzata għajnuna kollettiva Ewropea favur is-sigurtà marittima u l-protezzjoni tal-ambjent. Appellaw ukoll għall-involviment aktar qawwi tal-Aġenziji Ewropej relevanti, fosthom l-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà Marittima biex ikun hemm aktar sorveljanza, monitoraġġ ta' tniġġis, għarfien tekniku u qsim ta' informazzjoni bejn il-pajjiżi. Lil mill-aspett immedjat ta' sigurtà u ambjent, il-mexxejja qalu wkoll li dan il-każ qajjem mistoqsijiet serji dwar kif qed jiġu evitati s-sanzjonijiet fuq bastimenti marbuta max-Shadow Fleet Russa. Qalu li jekk dawn il-prattiċi jibqgħu għaddejjin jistgħu jdajfu l-effettività u d-deterrent tas-sanzjonijiet Ewropej. Il-mexxejja tal-Med5 qalu li se jqajmu din il-kwistjoni fil-laqgħa tal-Kunsill Ewropew skedata għal ħamis u l-ġimgħa u saħħu li jinsabu lesti biex jaħdmu mal-Kummissjoni Ewropea għal soluzzjoni Ewropea mingħajr dewmien għas-sigurtà tal-Mediterran.